جبارتنا flimkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin tmulej, hemm jintejx fil-qud. Dikni tennew mulej, qalbna ferħana, għax intaqatna l-kol u fdejtna b'ġismek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin tmulej, hemm jintejx fil-qud. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Viktorja Sultana. Hemm intejx fil-qlub. Jeħuti jeżies nibdewek din il-ġimgħa fiduċja kbira f'Alla. Ejjew inkomplu niftħu qalbna għalih biex hu tassew jiġi jgħix u jammar fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Ġesu iħabbat, Ġesu jiġi magħna, irridu nkunu aħna li niftħulu qalbna. U għalhekk ejjew dal-ewwel att f'din il-Qudiesa niftħu l-mulej qalbna u nruh in-noqqasijiet tagħna u nħalluh biex id-dnub tagħna jiġi jimħassar bil-ħniena tiegħu. Nitolbu għalhekk maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stiefnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi jieħud tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusi, taċ-Ċirinej, tal-Lixandra u oħrajn miċ-Ċiċilja u mill-Asja u bdew jeħduha ma' Stiefnu, imma ma kellhomx ħila jifqulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu n-nies biex jgħidu, aħna smajnieh jidej b'Mosè u balla. Anqlu wkoll il-poplu u x-xjuħ u l-kittieba li ġew għal fuqu, qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju.
u ġiebu xi dafolots biex jgħidu dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnih jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret qed iħodd dat tempju u jbiddel id-drawwiet li tagħna Mosè. Dawk kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u raw l-wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Inwieġbu flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imqar jekk il-kbarat joqogħdu jqasssu fuqi, fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi huma jagħtuni il-parir it-tajjeb. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Triqati jurejtek u intu eġibtni, għallimni il-kmandamenti tiegħek, femni it-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Biet minni it-triq il-gideb, għatini fit-jubitek il-liġi tiegħek, jien għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digriti tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Nkantaw flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Il-għada li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom min-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlief dgħajsa waħda u li Ġesu ma kienx telafija mad-dixxiepli tiegħu, imma li d-dixxiepli kienu marru weħidhom. Mela waslu xi dgħajjes oħra minn Tiberija, qrib fejn kienu kielu l-ħobż wara li l-mulej kien radd il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxiepli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnhom ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh, Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu s-sinjali, imma għax kiltum il-ħobż u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem, dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġilli tiegħu. Imbagħad staqsewh, x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu, l-opra ta' Alla hija din, li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Il-kelma tal-mulej. Għalfejn qed infittxu lil Ġesu. Din hija d-domanda li Ġesu ipoġġi il dawn in-nies li jmorru jiġru warajh. Intom tfittxuni għax kiltu b'xejn. Ejjew nistaqsu llum hekk lilna nfusna. X'inhi jew x'inhu dak li lili iżommni ħaj fil-fidi tiegħi? Jew aħjar kif qed ngħix għall-fidi tiegħi? Għaliex Ġesu jagħlaq dan il-Vanġelu billi jgħidilna dan hu li intom għandkom tagħmlu, li intom temnu f'dak li ġie mibgħut, li intom temnu fija.
Ejjew nitolbuh il-mulej tassew biex aħna nkunu nies li jinfittxuh għax inħobbuh, għax il-fidi turina l-imħabba tiegħu u ġġalna nirrispondu għall-imħabba tiegħu b'imħabba. Mhux għax naqilgħu dak li nitolbu, mhux għax ifejjaqna, mhux għax irbaħna x'affarijiet jew nieħdu gost nagħmlu l-festi, għalfejn nagħmluhom. Kull ħaġa li jiena nagħmel qiegħda tkun imbuttata mill-fidi tiegħi, mill-imħabba tiegħi lejn Alla, jew qed ngħixha sempliċement għax jaqbilli, jew aktar u aktar ngħixha bl-iżbal li jgħixu kif smajna fl-ewwel qari dawk li jikkundannaw il-Stiefnu. Qed kundannawh għax marru jgħidu li dan ħajkissrilna it-tradizzjonijiet, ħajbiddilna dak kollu li konna nagħmlu qabel. Ejjew nitolbu hekk. Il-mulej permezz tas-salm illum qalilna min ikun tassew ħieni fil-ħajja, ħenjin dawk li jimxu fuq il-liġi tal-mulej. Jiena nażel li nimxi fuq il-kelma tal-mulej għax naf li l-mulej iħobbni irid li l-ġid. U jien nagħmel dan mhux bil-biża' jew għax bil-fors jew għax bid-drawwa, imma nagħmel dan għax jien għamilt għażla fundamentali ta' ħajti li jinkun mal-mulej u li nurieħ imħabti kif hu iħobb lili ta' kuljum, anke fin-nuqqasijiet tiegħi, anke meta jiena ma nfittxux. Ejjew eżies il-dan il-missier li hu mimli tjubija u imħabba inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja, għal dawk kollha li jemmnu fik għax din hija l-Knisja, biex inkomplu nibnu l-ħajja tagħna mhux sempliċement fuq tradizzjonijiet jew drawwiet, imma ħajja imdawla mill-kelma tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawn ħutna li qegħdin fuq quddiem jaħdmu biex ifejqu lill-umanità minn din il-pandemija. Kompli mulej kun magħhom, kompli weżinhom, mhux biss lilhom, imma anke l-familji tagħhom li qegħdin ibatu minħabba l-isforzi li qegħdin jagħmlu. U għalhekk ixħed fuqhom mulej il-paċi tiegħek, ħajkun wiċċhom jiddi bid-dawl tiegħek kif idda il-wiċċ ta' Stiefnu. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin iħossuhom weħidhom biex ma jaqtgħux qalba. Ipprovdilhom persuni biex jgħinuhom, persuni li magħhom jistgħu jitkellmu, persuni li jisimgħuhom biex hekk tidher l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej għenna fil-mixja tagħna lejk. Birek u qaddes il-familji tagħna. Għati dak kollu li hu meħtieġ lil kull bniedem. Nitolbu. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u dak kollu li kull wieħed u waħda minna għandu fil-fond ta' qalbek. Għatina tjubitek biex aħna nimxu fuq il-liġi tiegħek, għaliex it-triq tiegħek hija t-triq tas-sewwa. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluia, alleluia,
faruk si trebi. Alleluia, alleluia, alleluia. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok naddafna minn ħtijitna nitħejjew bħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru mulej il-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu huwa qam biex ma jmutx aktar. Iżda bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew b'filena mal-qawwiet u s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għoli ta' smewwiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħaj il-ħobs raddi l-ħajr qasam tar id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġerad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħambru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej dal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej. Jew jeżjes aħna wkoll imbirku lil mulej billi nruħ ix-xewqa tagħna li jew ikun magħna u fina. Namlu għalhekk it-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-għid u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Siedna. Idu fl-imkien it-tlet Avamarijiet lill-Omna Marija kejfej talbitna minn dan il-post qaddis. Marija tfakkarna kontinwament li l-ħajja tagħna mhijiex ħajja li se tispiċċa f'qabar, imma hija ħajja li trid tispiċċa u ssib il-qofol tagħha fil-glorja tas-sema. U għalhekk ejjew insellmula u ngħidula: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mill-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria